Il-primawla tal-Qorti Ċivili preseduta mill-imħallef Francesco De Pasquale ordnat lill-Avukat tal-Istat iħallas 254,300 euro f'kumpens lis-sidien ta' proprjetà fil-Belt Valletta li għal madwar 70 sena kienet mikrija bħala każin tal-Labor. Il-kawża saret kontra l-Avukat tal-Istat, il-Partit Laburista u il-Kumitat taċ-Ċentru Laburista tal-Belt Valletta. Il-proprjetarji kienu ilmentaw li qed jirċivu kera annwali ta' 600 euro flimkien ma' 5% ta' dħul annwali mill-attività ekonomika tal-każin, ammont li skont huma huwa ftit wisq meta mqabbel mal-valur tas-suq. Il-qorti ħatret perit sabiex jistma' il-valur tal-każin li ġistmat għal prezz ta' 880,000 euro. Il-qorti iddikjarat li kien hemm ksur ta' drittijiet fundamentali tagħhom u stabbilixxiet li l-kumpens għandu jiġi kalkulat mill-1987 sal-2023. Il-kumpens ġie likwidat fl-ammont ta' 254,307 euro flimkien mal-imax legali mid-data tal-preżentata tal-kawża sal-ħlas effettiv. L-Avukat tal-Istat ġie ordnat iħallas ukoll l-ispejjeż kollha. Dwar it-talba l-iżgumbrament il-qorti osservat li din trid issir quddiem il-fora kompetenti. Għaldaqstant il-kwistjoni tal-possess u żgumbrament tista' tiġi deċiża fi proċeduri separati possibilità li l-każin jiġi żgumbrat. Għas-sidien deru l-avukati Jason Azzoppardi, Chris Bużjetta u Alessandro Farrugia.